F'Għallija se jkun organizzat festival taċ-ċitru, festival fejn wieħed se jkun jista' jara u anke jixtri prodotti magħmula miċ-ċitru bħall-għasel. Iżda mhux biss, e kif din is-sena se titella anke wirja tal-arti ġewwa l-mitna ta' Għallija. Dwar x'wieħed għandu jistenna f'din l-attività li se ssir nhar il-Ħadd, tkellimna ma' sindku Magda Naudi. Attrazzjoni ġdida żgur se jkun hawn il-klassiko show mill-klassiko club, ġifieri se jkun barra u proprju f'dan il-binja li qegħdin fiha il-mitna tal-Adrijiet, l-Adrijiet li hija fit-tarf ta' Preka Street, se jkun hawn eżibizzjoni ta' xi 20 artist. Apparti minn hekk in-naħa tal-Mirakli fejn se jkun hemm is-sala ta' Knisja tal-Mirakli, hemmhekk se jkun hemm il-Larinċ u l-ikel mamul anke f'affarijiet tal-Larinċ u ħellu wkoll. Se jkun hemm xi ħaġa ġdida hemm ukoll, għax se jkun hemm show li jkun minn tal-armi ta' żmien il-Barokk. L-attività se ssir fis-sala tal-Kappella tal-Mirakli u fil-ġnien tal-Mirakli bejn id-9 u nofs ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija. It-tħul għal din l-attività se jkun b'xejn.